بالون برا يفتح ايديه خسر ما نعرفش ليش يتعمل لك يك مش فورسي ليش تام اللي كنا نبدا شيء اكثر سبورت من ورا اخ كونكلوزيوني بس البروتست تاعو كاين تاع فورسي سيتا كاين جول كيبر اللي مس البالون في كورنر بلو نحسب اللي يقول كاين يعمل سنس اللي تهدا شيء سبورت من ورا اصحابه اسا هنا لو التيم تاع تارشين يلعب بالكونترول فورسي بدا يلعب التيم تاع فيكتوريوزا في الاول تقسيمه في هاي ستانك تاع الافيرساري في الهاف بيتش تاعهم ويبروفا يوبراو بالكونتر اتاك بحال مارا نيجيريا تايب ماك مي رونالي برو زغور كيف تايب انت ساندرو رونالي دي تقول له هاف نكتر سبورت من اصحابه بيش باك يقول له هاف نكتر اوبشن سيل من اسام البالون Ronali Calheiro Serra Hello gol di Jascore doppietta dal l'stagione nel messaggio il doppietta che ne sta dal stagione foul e Mecco carta safra al José Felipe Aguar Tiene carta safra dal confront Hakil late Mac José Felipe Aguar Santos li qed jagħmel ħafna movement qed jattakka sew l-ispazju wkoll qed imur dejjem f'kull pożizzjoni biex jissapportja lil sħabu u żgur dan huwa pedina importanti issa wkoll fir-ritorn tiegħu wara li kien sospiż hemmhekk Santos Silva għat-tim ta' Tarxin Rainbow speċjalment f'nofs il-ground. Foul xej komplementuż dan ta' Aguar li daħal biċċat wkoll fuq Santos Silva. داور البالون فوق ناحية الشلوك مامو يستوى جوس بونيتشي مارتينيلي بونيتشي يافانزا لوبيس الكانتارا التيني فاول كونسيكوتيف من لسس بلاير فوق لسس بلاير Deja vu ta' ftit sekondilu jkun Aguar li jiffawlja lil Santos Silva. Ħajrit joqgħod attent ġa ġmur il-karta s-safra ftit ilu żgur dawn it-tekils hemmhekk mhux se jinuħara. Fl-opinjoni tiegħi hawnhekk seta' wkoll ġimur it-tieni karta s-safra hemmhekk il-lejt ħafna daħal fuq saqajh u bla dubju int jirriska ħafna dan il-plejer Aguar biex jispiċċa wkoll mill-ewwel imur jieħu xawer kmin. Irid tikkalma lil dan il-plejer Spiti għedħi ċinkella jirriskja li jikomprometilu kol il-komplement tal-partita. Melkin Buttigieġ wara li ċifa minant l-istess Aguar bil-backheel tijaw. Buttigieġ fittex l-inkursjoni ta' Marcelo Pereira da' balluni speċjali tal-ment viċin il-bandata tal-corner u gol kick għal-Tarxin. Eħet naraw ukoll players li qed jagħmlu l-warm-up għat-tim ta' Vittorjoża fosthom hemm Mark Barbara li sta' jkun ħafna utli speċjalment li t-tim ta' Vittorjoża issa jinsabu b'gow minn taħt dan il-plejer ukoll li kien ukoll ex Valletta u ex Marsa Xlokk plejer li min saqajh ukoll kapaċi jagħti xi blalen li jkunu studjużi kemm fid-difiża avversarja biex bjejn ħafna iktar jissapporti iktar l-attakkanti. Eħet naraw t-tim ta' Vittorjoża jidher daqsxejn konfuż din it-tieni taqsima fetwaħ ħafna dak il-gow li qala fejn fl-ewwel taqsima bdejna naraw iktar organizzat kifetta jepjena u koll qabel il-tim ta' Tarxin Rainbow se tila piktar tranquillita issa qed jagħmel iktar movement mill-ballun jaf l-importanza ta' din il-logħba tiswa ħafna dawn iż-żewġ timijiet u s'issa t-tim ta' Tarxin qed jikkontrollaw din il-logħba b'ċertu faċilità għalfatt li t-tim ta' Vittorjoża wkoll qed ikunu daqsxejn konfużi anke fl-options tagħhom li qed jagħtu f'din it-tieni taqsima. Mifsud Lopez Alcantara Santos Silva Bonici Jerġa Lopez Alcantara Ema wut il-ballon tajjeb Buttigieġ Jilab tajjeb ukoll Teruel Guerreiro Jipprova jżomm il-ballon Bil-soul bil-iħ taż-żarbun tiegħu iżda Daqsxejn sbilanċjat u daqsxejn issikkat spiċċa jitlef il-ballunu. Trowina l-Tarxin Moti mill-ewwel u Lopez Alcantara jdawwar fuq Niki Vella. Il-minaħa tiegħu jdawwar fuq naħa l-oħra lejn Aġus. Il-ballun issa lejn
Sousa Santos, pozizjoni li t-tidra li għata offside emmek. Senata mill-16 referi Camilleri. Reċis kienet muf tajba minn Martinelli, jett mur wide, un bat jaqta ħafna diagonali, jett jamil muf sajbin ħafna dan Martinelli kien pedina u koll importanti fl-ewel taqsima fit-tim bil-movimenti tijaw li beda jamil ħafna blalen. Bdew jispiċċaw joħorġu kollha minn għandu speċjalment fl-aħħar parti tal-pitch. U anke din il-move kienet tajba hawnhekk u kienet xi daqsxejn fjuża l-pożizzjoni offside. Silva? Le naħseb kienet hija hemmhekk, kienet xi ftit. Kienet waqaf imma waqaf lejt il-ballun kien meta lablu l-ballun sieħbu hemmhekk kien ġaqiet f'pożizzjoni offside. Kien in-line żgur l-assistant referee Camilleri u kien pront ukoll. Jagħmel is-segnalazzjoni tal-offside. Mamo lejn Everton Sousa Santos. Sousa Santos jitwaqa' hemmhekk Sousa Santos minn Aguara għal darb'oħra. Issibu kull imkien il-dan il-plejer fil-possess tal-ballun bħalissa. Jilgħab fil-baxx lejn Marcelo Pereira jitwaqa' mbuttat minn Alcantara. Huwa free kick għal Vittorioza fit-tiet kwarti ta' ground. Addew 9 minuti mill-ftuħ ta' din it-tieni taqsima. Tarxi Rainbows 1 Vittorioza Shane issa. Qed jagħmel differenza Ronali Calheira Serra bil-gowl tiegħu skorjat fl-40 minuta. Daqqa ta' ras fuq cross ta' Everton Sousa Santos. 5 minuti mit-tmiem tal-ewwel taqsima. Naraw se jippruvaw jagħmlu minn dan il-free kick Vittorioza. Mod il-free kick lejn ħata l-lemin tal-attakk. Konklużjoni u gol jirnexlom jiskorja u Gilbert Martin jiskorja l-vittoria sa' jġibu l-gol ta' Drol Ġerbin. First time volley għal Gilbert Martin li jħallil Nikolas Vella jħares jelbu fuq in-naħa tal-lemin tiegħu u Gilbert Martin jiskorja ġmil ta' gol għal ieħor u ġmil ta' gol fl-istorja ta' Vittorioza hekk kif ukoll l-istorja issa ta' dan il-konfront uħu xejn oħra. Bil-birgu jirnexxilhom ukoll iġibu l-gowl fil-bidu ta' tieni taqsima kif pjanat sissa kollox kont l-iskript għal din it-tieni taqsima għal Vittorioza. Kien gowl mill-isbaħ hawnhekk minn dan il-plejer interessanti ferm, plejer fast li wkoll ħalla mpad kbir fit-tim ta' Vittorioza fejn is-sena l-oħra wkoll kien jilab mat-tim tal-Vgura f'divizjonijiet inferjuri, però kienet ukoll daqqa ta' ras tajb hemmhekk minn Clive Brinkat li jaraf ukoll jara lil Gilbert Martin iwaqqa' l-ballun lura flok tefgħu lejn nofs fejn kien hemm ħafna iktar plejers ta' Vittorioza biex bek bibravura Gilbert Martin għamel dan il-ġmiel ta' gow biex ġab il-partita reġa' f'parità li fl-opinjoni tiegħi huwa riżultat ġuż f'dak li rajna sissa imma żgur issa ħa naraw logħba li ħatkun iktar movimentata għal fatt li dawn iż-żewġ timijiet qed jippruvaw jieħdu tliet punti biex jitbehdu min-naħa t'isfel tal-klassifika. Ma Vittorioza issa bil-possess tal-ballum. Alvaro Alcantara. Provaw fuq naħa tal-lemin. Mamo jilab lejna ġuż. Il-Josef Mifsud. Ċantar. Sowa Camilleri. Bonnici. Agwar ma jnexxilux waqqaf l-Andrew Ajus. Attenzjoni għall-Andrew Ajus. Jistink Andrew Ajus ballun lejn Everton Sousa Santos. Ixxelluk jipprova jdendel l-ballun lejn Ronali Calheiro. Ronali konklużjoni tiegħu mblukkata minn Clive Brincat. Jirriskja xi ftit hemmhekk Lopez. Bonnici. Għal darba oħra Sousa Santos daqqa tal-ras tajba ta' Samir Arab. Steve Bonnici anticipa lil Guerrero. Andrew Ajus. Ċantar. Jerbaħ. Il-ballun numru 100 fuqhom skur dan il-plejer. José Felipe Aguar. Guerrero jipprofetta li Marcelo Pereira ma jiftamux bejn it-tom żewġ. Skur kien hemm il-plejer hemmhekk Gilbert Martin li Marcelo Pereira qata diagonali fejn ġibet id-difensur miegħu, però n-naħa l-oħra fuq n-naħa tal-lemin kien hemm Gilbert Martin f'pożizzjoni tajba. Marcelo Pereira l-konklużjoni fil-baxx, Guerrero l-konklużjoni tiegħu devjazzjoni wa corner. Vittorioza din hemm, dan huwa l-mument ta' Vittorioza, dawn huma l-minuti ta' Vittorioza qed jinduna wkoll anke l-goalkeeper Nicolas Vella li qed jipprova jinċita lil sħabu biex iqumu minn dan il-mument ta' pawża li jinsabu fih il-blues.
Ija, zidet il-ritmu l-partita, pero ftit qabel ukoll rajna tim ta' Tarxin Rainbows zid ħafna fil-movimenti tiegħu fej ħareġ jippressa ħaj ukoll it-tim ta' Vittorjosa fejn huma forti bil-kontrattak u hawn rajna kontrattak tajb ħafna kif kont qed ngħid qabel għamel ġirja tajba Marcello Pereira li ġibet iż-żewġ difensuri miegħu però fetaħ l-ispazju għal sieħbu Gilbert Martin kull ma kellu jagħmel Guerrero jrab il-pass fuq u damma sejħax biex bekk intilfet azzjoni tajba oħra għat-tim ta' Vittorjosa mill-counter attack. Dinija il-37 loba dan l-istaġun fil-kampjonat bjow fil-Premier, b'mod simultanju ovvjament tintlab ukoll il-38 loba, l-loba l-oħra li tintlab fl-istess ħin hija Balzan kontra Floriana, ġurnawkom ukoll riżultat tal-partita għadu ma nfetaħx l-iskor hemmhekk fil-Victor Desco Stadium kif ikonna riżultat. Naġġornawkom ukoll b'dak li qed jiġri fil-Victor Desco Stadium, Balzan Floriana b'mod simultanju tintlab fil-Victor Desco Stadium, ktar tard illum konna Birke Kara kontra Ormi fis-sitta u fis-sitta u kwart fil-Victor Desco Stadium Mosta kontra Hibernians. Dim x'andra diretta għalmin issegwina llum s-sibt 5 ta' Ottubru tas-sena 2013, partita valda mill-kampjonat BOV Premier l-istaġun 2013-2014, Vittorjosa 1. Tarxin Rainbows 1, l-ewwel skorja Ronali Calero serra l-Tarxin fl-ewwel taqsima, 5 minuti mit-tmim tal-ewwel taqsima u mbagħad fil-55 minuta Gilbert Martin għal Vittorjosa ħavvol xogħol jirnexxilu ġib il-gol ta' draw foul ieħor fuq l-istess plejer. Li tipprova jżomm il-ballun b'mod intelligenti għal Tarxin Rainbows Santos Silva jerġa' jisofri l-foul jingħata mill-ewwel. Jilab fuq Andrew Ajus me ħat jawjat li Carlo Mamo l-konklusjoni ta' Carlo Mamo għal ftit ma sibx id-devjazzjoni ta' Ronali Serra za ġammat jazvela posizjoni tajjeb u jibda problemi għalih jilabu fuq naħad għal-lemin Sia Lop eżattament issa Nerġu nara wiz zbalji minn żewġ timijiet rispettivi tjaġlu ħafna fil-passis tagħhom biex bekket jitilfu ħafna mill-possess. Attenzjoni Souza Santos kellu opportunità jmur għal-konklużjoni b'deħ xorta waħda l-lob ta' Souza Santos ballun fuq saf tal-lasta fuq x-xibka. Tilfet opportunità hemmhekk qed titjem ta' xejn rajna ġa Mattias Vella hemmhekk ħareġ barra minn postu forsi eseġara naqra wkoll il-ħarġa tiegħu. Irid joqgħod iktar attent ħafna drabi qed jinqabad out of position ara ħrajn jeħmux fil-pożizzjoni tiegħu. Jekk ha joħroġ irid jibqa' ħireġ għażgur hemmhekk dik kienet reġgħet opportunità tajba ħafna kif rajna fl-ewwel taqsima għat-tim ta' Tarxin Rainbows biex jilobbi fuq il-goalkeeper imma nidin darba forsi ġiet tard u ma ġiet inkwadrata wkoll lejn il-lasta. Sandro, xi ftit diżappuntati l-bankina ta' Birgu kif ingħata dan il-corner. Corner għal Tarxin għalhekk. Ma' l-61 minuta jitla l-player twil tagħhom minn wara Fernando Lopez Alcantara. Rek mrux għal short corner. Iva jmur għal short corner Tarxin, istruzzjoni ta' Clive Mizzi fuq wara. Fl-sfont, Juice jerbaħ loose ball. Souza Santos, player ta' Tarxin mal-art, viċin il-penalty spot. Naraw minu jidher li huwa il-plejer Ronali Calero. Tindika li forsi għala xi daqtej xi daqqa bil-minkeb hemmhekk forsi fl-istess corner li ntlab hemmhekk minħadd ta' Tarxin forsi xi ħadd nistgħu naraw ukoll u ma kinitx daqshekk minħadd ta' Clive. Ma naħsibx fir-repetizzjoni der li forsi kien hemm kuntatt minimu żgħir, però żgur iktarx il-prejer Ronali kien qiegħed fil-baxx milli Clive xejjer idejh bil-minkeb. Mela 62 minuta l-op skorruti, draw bejn dawn iż-żewġ timijiet ta' wieħed b'wieħed. Kif jerbaħ ballun Gilbert Martin, 3 kontra 3, Gilbert Martin isom il-ballun f'saħħ, jagħti l-ballun lejn Guerrero, l-konklużjoni ta' Guerrero, safe tal-Galas Vella! Safe tajjeb ħafna. Safe tajjeb ħafna hemmhekk azzjoni tajba dik li konna qed nistennew mit-tim ta' Vittorjosa li transition tagħhom hija tajba ħafna speċjalment minn dawn it-tliet players Guerrero, Pereira kif ukoll Gilbert Martins, player fast, imma
ixi ħaġa li interessanti fin dawn il-players għax kull darba li l-player ikollu bil-ballun, il-players tagħmilna l-ballun hija l-moviment eċċezzjonali fejn joħolqu ħafna spazja li hemm infushom u bekk jagħtu ħafna iktar option il dak il-player li jkollu l-ballun. Kien viċin sit gol staġjonali Oscar Guerrero iżda ċaħdu minn dan il-bravo goalkeeper Nicolas Vella. Eżattament, Niki għamel safe mill-aqwa tista' tgħid hemmhekk fejn żamm it-tim tiegħu fil-logħba, kien safe effettiv ħafna u żgur kienet azzjoni li jieħu kull mertu kull goalkeeper ta' tax ir-Rainbows Niki Vella. ħajmorru għal goal kick fil-qasir retake. Jidher retake minħabba li l-ballun intmiss jew ġi. Ġewwa l-kaxxa, intmiss ġewwa l-kaxxa. Riċevut ġewwa l-kaxxa hekk kif sinazzjoni f'waqta immedjata, sinazzjoni anke tiegħek saver li notajtu prevedejt donnok x'kien sejġri. Għax eżattament, il-player der kien viċin il-pass kien slow ħafna. Kien diġà fuq il-line. Bil-fors rid imissu l-ballun għax kien ħajantiċipah l-attakkant. Minħata goalkeeper hemmhekk irid ikun iktar deċiż f'dawn il-blalen, hekk kif qegħdin ippożizzjoni iktar qegħdin iktar aħjar għandu iktar options u jekk jara m'għandux l-option tajba aħjar itella l fuq milli jagħmel lek għax kikuħadu t-tim ta' kikuħadu l-plejer ta' Vittorjoża kien ikun ta' dannu għalih dan il-goalkeeper li kien fadu taq sejf mill-aħwa biex żamm it-tiegħu fil-logħba. Foul fuq l-istess player, persistent fouling fuq l-istess player, però mhux qed ikun l-istess player li jiffawled id-darba. Għaliex donnu José Felipe Aguar larga xi ftit minn Santos Silva anke konxi tal-fatt li diġà għandu karta safra ma jistax joqgħod jiġri wara l-iktar player tekniku ta' tiegħu. Attent, jiena fl-opinjoni tiegħi li sa ħafif fej wara l-ewwel karta safra għamel foul ikrah li kien żgur ta' karta safra fl-opinjoni tiegħi u rrid joqgħod ferm attent biex almenu jagħmel il-logħba sal-aħħar sakemm ma jiġi sostitut issa mill-coach tagħhom Oliver Spiteri li rajna diversi players ukoll il-bankina tista' tgħid hemm erba' players tat-tim ta' Vittorjoża jagħmlu warm-up u jista' jkunu seħdan ukoll biex jevita forsi din it-tkeċċi li tnaraw jagħmel diversi fouls ħafna drabi ma jkunlux għalfejn jagħmilhom. Oscar Guerrero jistenna l-ballun fuq barra kien il-plejer Teruel bil-ballun u Oscar Guerrero ħdeħ jitolbulu fuq barra, però għaddiċida Teruel li jmur l-azzjoni personali u fuq il-xelluk tal-attakk ta' Vittorjoża. Santos Silva darba se jkun Oscar Guerrero jagħti lejn Teruel, jerġa' ħabbat Oscar Guerrero. Guerrero jista' jagħti lejn Marcelo Pereira. Guerrero jilgħab issa lejn Marcio Teruel. Martin. Jgħaddi għal darba oħra Guerrero. Idur 360 grad ma' Steve Bonnici. Guerrero, il-finet tiegħu. Jitwaqqa mbagħad minn Luca Martinelli. Le, le, le. Ta' xej ta' xina tiżejda minn ħata Oscar Guerrero. Ma kienx hemm kuntatt minn Wisfeld Der ċar li ma kienx qed jaċċentwa l-plejer. U ma kienx hemm kuntatt. Der li ma kienx kuntatt, imma plejer interessanti ħafna dan Guerrero, ħassla li qod jaqaf dawn il-ħmerijiet għax Der għalmenu hekk jiena rajt minn hawnhekk li ma kien hemmx kuntatt forsi min jista' jerġa' jara fir-replay. Forsi kien hemm imbottatura però. Player interessanti, jara, nistu naraw forsi hawnhekk. Me wara dal-ħin iwa hemmhekk iwa, hemmhekk għalija kien fawl. Kien hemm fawl minn ħadd tim ta' Bergu, però naħseb hemmhekk li ma dehrx li kien hemm. Infatti qabel mana u kien referi Xavier. U lej miswitch u ma kien hemmx. Taħ karta safra. Jieħu karta safra fuq simulazzjoni. Iwa, però tim ta' tarxin Sandro ma jistax jibqa' jagħmel dawn l-iżbali, ma jistax jaf dan l-attakk ta' Vittorjoża li appena jisirqu ballun mill-midfield mill-ewwel ikunu pronti jħolqu l-kontrattakk. Steve Bonnici kif dinnotaw ukoll karta safra lek lil Oscar Dario Guerrero. Ma 67 minuta lob. Jitlaq il-plejer Michael Camilleri. Michael Camilleri, konklużjoni, jieħu l-ballun ħażin. Aġel, għamel azzjoni tajba, overlapja tajjeb dan Michael Camilleri fejn hemmhekk qed jippressaw ħaj tim tal-Birgu, jidher li tim tal-Birgu isu iktar qed ifittex it-tliet punti. Michael Camilleri dan żagħżugħ interessanti wkoll li akkwistaw il-Birgu mant l-Juz ta' Birker Kara. Karl Pulo jidher li ħajkun l-ewwel sostituzzjoni ta' tarxin. Fl-istess ħin ukoll it-tim ta' Birgu se jwattaq is-sostituzzjoni tiegħu.
Jidher ikoll tim ta' Vittorjosa ħajdħol il-plejer tewmi ta' Samir Arab fej ħajdħol ukoll Siraħ Arab u attakkant jidru jkoll intenzjonijiet tat-tim tal-Birgu kif kont qed ngħid qabel idu jfittxu l-gow ieħor biex jippruvaw jakkwistaw tliet punti. S'issa ħana jgħid l-intenzjonijiet li qed juru t-tim ta' Birgu jidher qisu iktar irid qed imur għall-attakk qed ikun hemm movimenti tajbin, però ħafna drabi l-final pass mhux qed jiġi milgħu b'tajjeb il-plejer fil-ħin opportun fejn rajna azzjoni tajba kif kont qed ngħid ta' Michael Camilleri għamel ġirja tajba Guerrero qatalu tajjeb. Pero flokaż li jagħtih il-Guerrero mhux ħajkompli skużani Xavier mhux ħajkompli Gilbert Martin mhuwiex ħajrriskjaw it-tim ta' Birgu u minn floku ħajjidħol kif qed tinti plejer bin-numru 17 sira Edin Arab. Ironikament kien pratikament fl-istess minuta, minuta l-aw, minuta l-em li anki fl-aħħar partita Gilbert Martin kontra Batej Jacques ġi sostituit, dakinhar kien ġi sostituit minn Mark Barbara fil 64 minuta. Għalek se jkollu jħalli anki l-loba f'tliet kwarti tagħha Gilbert Martin wara l-gowl ta' Drolis Kolja. Santos Silva, Santos Silva, konklużjon ta' Santos Silva, gowl! Jiskorja! Jorge Santos Silva tarxi Rainbows ja ġej morru fil-vantaġġ. Huwa l-plejer li rid, huwa l-plejer li lab, huwa l-plejer li ġab wara ħafna u ħafna plejer sa' Vittorja se jiffawljaw. U għal-plejer l-iktar tekniku fil-partita, u għal-plejer li jaf jagħmel lek id-differenza, u għal-plejer li għamel id-differenza. Snejn wieħed għar-Rainbows. Eżattament, kienu l-plejer li se tagħmel differenza t-tim ta' tarxin Rainbows beda jaħdem ħafna dan il-plejer ħafna fuq iktar jilha bħala attakkant. Illum f'din il-pożizzjoni fejn beda jilha paraħin ħafna fil-midfield tissapportja tal-ballun ħabbat il-ballun ġera fl-ispazji sew dar mal-goalkeeper u gow mill-isbaħ ukoll merita tal dan il-plejer li ħadem ħafna li fl-opinjoni tissa f'dak li rajna s'issa żgur bla dubju kien il- player tal-loba f'din il-partita mhux għal dan il-gowl li jagħmel imma l-ħafna xogħol li jagħmel f'nofs il-ground tat-tim ta' tarxin Rainbows għax mhux biss issapportja fil-ftit attakki li kellhom u f'dan il-wieħed minnhom iżolati f'din it-tieni taqsima u sarfu f'gow imma hemm ħafna wkoll biex ifarrak l-attakk min-naħa tat-tim ta' Vittorjosa li kien ħafna iktar insidju speċjalment fit-tert half pitch. Nitlob lajnuna ta' Mirana Ġus Silvio biex tikkonferma li l-ħsib li għandi li meta qalgħu il-gowl Vittorjosa Iva, eżattament. Ma daħal il-plejer biex Gilbert Martin. Iva, eżattament il-bankina propju kienet qed tipprotesta mar-raba' uffiċjali dak il-ħin. Is-sostituzzjoni kienu għadhom kif qalulu biex jagħmilha, però milli jidher eżattament Birgu kienu baxra. Mela, attenzjoni, tarxi Rainbows din fuq l-offensiva tarxi Rainbows din fil-moment tagħhom issa kif għadhom kif skurjaw għandhom moral qoli, però l-attakk tagħhom jisfuha fi xejn id-darba kif ma jkunx hemm ftehim. Anzi, il-ftim kun totalment zbaljat. Ħafna zbaljat, telefazzjoni mek faċli ħafna mek il-player Miguel Chantar fej fuq innaħa xellu għi mek kellu il-player siħbu għat jissapportjaħ il-lob kien jgħat fuq innaħa. Attenzjoni Teruel, Teruel konklużjon ta' Teruel ċentrali għal Niki Fella li neutralizza kollox. Il-lob kien qiegħed fuq naħa waħda meta ġrellu fi spazju hemmhekk il-plejer kull marit itih il-ballun però għażel li jerġiet fuq fejn kien hemm il-crowd fejn kien hemm il-plejers kollha tista' tgħid immarkati biex bekk tilfu ċans tajjeb it-tim ta' tarxin Rainbows biex jiskurjaw it-tielet go u fl-opinjoni kienu jagħmlu iktar diffiċli għat-tim ta' Vittorjosa li issa wkoll derxi daqsxejn mifxur wara li sofra dan it-tieni go. Gowl importanti dan għal tarxin hekk kif l-istess plejer li skorja Santos Silva. Jerġa' jissubixxi faul ieħor din id-darba f'nofs ground minn l-plejer Karwane kif qed tinna repetizzjoni wkoll tal-gowl ta' Santos Silva raba' gowl staġjonali tiegħu hekk kif il-direzzjoni ta' Marlon Green mattina l-mument ta' rabja ta' diżappunt Oliver Spiteri hekk kif dan jikkonferma kollox il-rimarki li qaltilna Mirana Ġus Silvio dwar il-protesti li kienu għaddejjin matul l-azzjoni u anki wara l-gowl meta Vittorjosa kienu tilabu baxar players waqt l-azzjoni tal-gowl ta' tarxin. Sandro, sostituzzjoni kull naħa fejn jħalli l-pitch Malkem Buttigieġ u jidħol minflok il-plejer Adam Spiteri għal Vittorjosa fil-waqt illi Karl Pulo jieħu post Miguel Chantar għal tarxin. Mela dawk is-sostituzzjonijiet għalhekk jidħol jilab Adam Spiteri wkoll u Adam Spiteri flok Malkem Buttigieġ u qabel kellna il-plejer Arab Siraħ li jidħol flok Gilbert Martin għalhekk sostituzzjoni tal-Vittorjosa u Karl Pulo ġewwa barra Miguel Chantar għal Rainbows.
Laqatras ta' Martinelli, xol u loba tajba ħafna l-Martinelli illum fuq innaħa tal-right flank għal-Tarxin. Prova jaddi, mill-ewwel il-play li tu Frisk Spiteri. Anzi, Arab, pardon, ikun sira Arab li jaddi fuq innaħa ta' Xelluk ta' l-attak ta' Vittorioza u jerbaħu kol corner, u corner għal-Vittorioza. Teruel. Interessanti u kol dan Arab u għatewmi u kol ma' l-istess siraħ il-player li la' fuq. Teruel il-corner fuq barra, janticipa Mamo u għat-throwin issa iħor għal-Vittorioza se jkun Teruel ħanaraw il-reazzjoni kusset tkun waħda immedjata jew waħda mqansħa għal-Vittorioza. Guerrero jatilejn Teruel li ġib il-ballun favur il-lemin tijaw, mux il-siq naturali tijaw, player xellu għipur, pero ovvijament dan il-cross kien bil-lemina kif kien maluq għal-kollox fuq innaħa ta' ġewwa, kif jitkellem ukoll anki ma' Oscar Dario Guerrero, u se tkun ukoll formalizzata tielet sostituzzjoni. Eżattament, fuq żewġ naħat żewġ sostituzzjonijiet oħra, kif qed naraw palissa tim ta' Tarxin joħroġ Everton Souza Santos minflok jidħol Ryan Samud bl-istruzzjoni tal-coach tkun biex iżhom il-kalma mingħajr faul sa biex jidħol fil-logħba għannaħa tal-Birgu jidħol il-plejer bin-numru 18 Ryan Mifsud minflok Clive Brincat. Għalhekk ħall il-ground Clive Brincat. U jidħol floku Ryan Mifsud għall-aħħar momenti ta' narf dan il-konfront e kif Vittorioza żgur mhux l-intenzjoni tal-coach tagħhom u tal-ebda player li jarmu x-xugaman minn kelli jinsabu gowl minn taħt il-logħba da miftuħa l-logħba dejjem riżultat għadu hemm sabiex jiġi salvat mill-ġirbin. Din is-sostituzzjoni rajna Clive Brincat ħadem ħafna kif ġew osservajna wkoll jidher li għadu mhux match fit hemm Clive Brincat. Eżattament Xavier nikkonferma li Clive u dieħel għallhom li ejja ħafna waqt din il-partita. Der kien xi daqsxejn tqil, però kien importanti wkoll fit-tim ta' Vittorioza, speċjalment fil-gow ta' Dron fej tela jissapporti għal sħabu b'daqqa ta' ras nies il-ballun tajb il-Gilbert Martin li sfortunatament ukoll dan il-plejer li kienet ikun effettiv barra li ġab il-gow ta' Dron kellu jiġi sostitut għax għala daqqa u ma setax ikompli il-partita u ftit wara wkoll għajmed naqra kontroversja fil-ħin li weġġan certa it-tim ta' Tarxin Rainbows żiet li skor biex skur jattini gow tiegħu. Daqqa ta' ras tal-Litwal player fost 22 fil-ground Fernando Lopez Alcantara jisfrutta wkoll f'kontra attakk għal Tarxin Rainbows di daqqa ta' ras ma' wara. Martinelli ġib demmek ta' Camilleri fuq il-player Santos Silva, plejoni jt-referi. Mish kwantu ta' vantaġġ. Ħajt il-karta safra. Ħajt il-karta safra kif antiċpajt inti Xavier Darmanin. Karta safra għal Michael Camilleri ġib defidenti. M'għandux għalfej protest hemmhekk bir-rispett kollu l-plejer, m'għandux għalfej protesta kull ma jrid jagħmel jalaqħal u jinduna l-iżbalja. Kienet ġib defidenti hemmhekk fejn evita l-koll forsi l-periklu għax George kien tilab ġirja tajba għal plejer ara ħajġbdu hemmhekk ara taraħ ġibdu wafqu. Ġib defidenti. U deċiżjoni tajba anki tal-ċinkwin arbitrali. Ħafna. Ovvjament b'dawn it-tibdil issa l-assistenti qed jiġbdu attenzjoni tal-players mal-ima player se jridu joqogħdu waqt corner u set pieces. Jerġa' Camilleri, jagħti lejn Teruel, Oscar Guerrero. Jaddim Spiteri. Santos Silva. Għal darboħra fawlijat, jirriskja t-tini karta safra. Barra. Għal barra. Der, kienet jilab bħaj tempo. T-tini karta safra għal player ta' Vittorioza José Felipe Guar. Wara l-ewel karta safra tiegħu fl-ewel taqsima. Fuq l-istess player u José Felipe Guar jidħol jinħasel qabel sħabu jħalli lill-Vittorioza. Baxar. Sinċerament, bdejt nistennija ditkaċċija, anzi biex nazzar dan ikku kol, bdejt nistenna wkoll dan il-plejer jiġi sostitut, għalfatt li jagħmel ħafna xogħol, però ħafna drabi kienu tkun lejt fuq il-ballun, għala karta safta fritt wara kellu jitkaċċa ma'